Attività li ċċelebrat il-fidi ta' Knisja Żagħżugħa. Dan kien il-messaġġ li kellhom grupp ta' Maltin mis-soċjetà tal-Mużew li jingħaqdu ma' madwar 1.5 miljun żagħżugħ u żagħżugħa minn madwar id-dinja biex flimkien mal-Papa Franġisku jiċċelebraw is-37 edizzjoni tal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Dan l-istazzjon tkellem ma' 3 membri fih dan din is-soċjetà permezz ta' kollegament virtwali ftit tal-ħin wara li ntemmet il-quddiesa li kkonċelebra l-Papa nnifsu f'Lisbona fil-Portugal. Warren Busuttil li huwa soċju spjeganna kif kienu madwar 26 membru tas soċjetà tal-Mużew li telgħu il-Portugal għal dan l-avveniment flimkien ma' aktar minn 600 Malti u Maltija minn għaqdiet differenti. Spjega wkoll li l-kontinġent Malti kellu numru ta' attivitajiet flimkien li fihom il-Maltin iltaqgħu fost l-oħrajn ma' numru ta' isqifijiet inkluż l-isqof ta' Għawde Xanton Tewma li mexxa id-delegazzjoni Maltija fil-Portugal. Dan fil-waqt li l-attivitajiet issoktaw mal-wasla tal-Papa fil-Portugal l-erba'. Mindu il-Papa ġie hawnhekk ġewwa l-Portugal, kellna pratikament 4 attivitajiet. Bdejna b'mument li lqajna lill-Papa il-żgħażagħ kollha fiċ-ċentru ta' Lisbona. Imbagħad il-ġimgħa flaxija kellna mument ta' talb kbir ħafna flimkien fejn tlabna il-Via Sagra hemmhekk ġewwa ċ-ċentru ta' Lisbona, ma mbagħad il-bieraħ filgħodu bdejna pellegrinaġġ lejn dan il-post u hawnhekk issefera mal-kumplament taż-żgħażagħ kollha fejn il-Papa l-bieraħ flaxija għamilna mument ta' talb. Il-qofol ta' dan l-avveniment intlaħaq il-ħadd waqt il-quddiesa li konċelebra l-Papa Franġisku u li fiha għadda numru ta' messaġġi li żgħażagħ kif jispjega il-kandidat tal-Mużew Sean Portelli. Dakru li żgħażagħ huma l-futur tal-Knisja Kattolika u tas-soċjetà u iktar ma jqumu fuq tagħhom u jagħmlu affarijiet li jistgħu jkomplu isaħħu l-Knisja biex tkompli tikber fil-ġenerazzjoni żagħżugħa allura iktar ikunu ta' ispirazzjoni. Dan il-messaġġ jingħaqad ma' diversi messaġġi oħra li wassal il-Papa fosthom biex iż-żgħażagħ jisimgħu lil ta' madwarhom u ma jibżgħux juru l-fidi tagħhom. Minkejja li l-qofol tal-avveniment intlaħaq f'dawn l-attivitajiet, l-esperjenza ta' dawk li tkellimna magħhom bdiet fis-26 ta' Lulju. Dar il-Paċ li huwa soċju tal-Mużew spjeganna kif fil-Portugal kellhom l-opportunità li qattaw 5 tiem jgħixu ma' familja Portugiża. U apprezzajna ħafna jisu l-imħabba kbira li rajna, l-akkoljenza li aħna kellna wkoll u bħala familja rajna li ħabbewna dassi kieku kienu aħna konna tfal tagħhom bażikament. Il-Papa Franġisku ħabbar li l-edizzjoni li jmiss tal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ se ssir fl-2027 fil-Korea t'Isfel.